Insemmi l-kom in Strasburgu fejn palissa dejjem bil-laqgħa plenarja li jkollna ta' kull xahar. Illum xaqt nitkellem magħkom dwar żewġ suġġenti ambjentali u aktar tard dwar il-Maternity Leave Directive. L-arja nadifa hija wieħed mis-suġġetti l-aktar importanti għal saħħet iċ-ċittadini tagħna jgħixu fejn jgħixu inkluż ukoll f'Malta. Wieħed mill-oqsma li dwaru qed naħdem palissa fil-Parlament Ewropew u fisem il-grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi huwa biex tinbidel ir-regolamentazzjoni tal-karozzi Light Duty Euro 5 u Euro 6 u tal-karozzi Heavy Duty Euro 6. Għalkemm il-kwalità tal-arja fl-Unjoni Ewropea tiebet fl-aħħar snin xortat hemm problemi serji. Bħala parti mix-xogħol fuq din ir-regolamentazzjoni, jien u sħabi qegħdin nidħlu fid-dettalji tekniċi biex impoġġu limiti aċċettabbli fuq in-nitrogen dioxide u fuq il-methane. B'mod prattiku, pereżempju, iddiskutejna kif għodot bħal fuel consumption meters u l-gear shift indicators jistgħu jaħdmu flimkien biex innaqsu l-konsum u naqtaw it-tħaħen. Importanti wkoll jidħlu malajr kemm jista' jkun real driving tests fejn ikollna idea ċara ta' kemm il-karozzi jnizzu fir-realtà u mhux f'ambjent ta' laboratorju. Fuq l-istess tema ta' tniġġis, illum nixtieq nitkellem magħkom dwar is-sistema tal-ETS, l-Emissions Trading Scheme. Dinja sistema immirata biex iżomm il-ġenerazzjoni tal-emissjonijiet fl-arja minn kull pajjiż fl-Unjoni Ewropea ikkontrollata u baxxa kemm jista' jkun. Kull pajjiż ikollu numru ta' units ta' tniġġis li jista' jiġġenera u li jipprova ma jaqbiżomx. F'każ li dawn l-emissjonijiet jinqabżu, il-pajjiż ikollu jħallas għalihom, litteralment ikollu jixtri dawn il-units żejda. Dawn il-units jistgħu jinxtraw biss minn pajjiżi li jkollhom units li ma jkunux użaw għaliex inizzu anqas. Fiż-żmien li għadda din is-sistema ma ħadmitx kif suppost. Għaldaqstant bħalissa fuq livell Ewropew anki permezz tal-Kumitat Parlamentari tal-Ambjent qegħdin naraw li nirregolaw din is-sitwazzjoni. Dan ser nagħmluh permezz ta' sistema li tistabbilizza s-suq magħrufa bħala Market Stability Reserve u li ser tidħol fis-seħħ fl-2019. U llum ridt nagħlaq bil-Maternity Leave Directive. Hekk kif sfortunatament il-ġimgħa li għaddiet il-Kummissjoni Ewropea waqfet il-proċess biex din id-direttiva tidħol fis-seħħ. Għalija din hija daqqa ta' ħarta għall-ugwaljanza fl-Ewropa. Id-direttiva li ilha tkun posposta għal 5 snin sħaħ kienet qed tipproponi li jingħataw 18 il-ġimgħa lif ta' maternità lill-ommijiet mal-Ewropa kollha. Fejn għall-ewwel 6 ġimgħat ikun hemm paga sħiħa u fil-bqija tal-ġimgħat ikun hemm 85% tal-paga. Din il-politika hija bżonn juża li x'hija mmirata biex ma jkunx hemm diskriminazzjoni ma' ħaddiema nisa. Dan apparti l-fatt li mingħajr dan it-tip ta' ħlas, ċertu ommijiet fl-Ewropa jafu jispiċċaw litteralment jgħixu f'faqar relattiv. Din id-direttiva ma tafazx biss fuq il-lif tal-maternità imma anki dak tal-paternità. Għalhekk nemmen li din hija direttiva li tista' tagħmel ġid lill-familji kollha. Id-dispjaċini li din id-direttiva reġgħet waqfet meta kont qed nemmen li wasalna fi żmien li niddiskutu lif għaż-żewġ ġenituri għaliex iż-żewġ ġenituri huma importanti fl-iżvilupp ta' wliedhom. Allum se nieqaf hawnhekk u nerġa' nkun magħkom fil-ġranet li ġejjin biex inkompli naġġornakom b'dak li għaddej fil-Parlament Ewropew. Inselmilkom.